Il-ħamis filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat għamel żjara fil-kumpless tax-xiri tal-Pavi li jinsab bħal-qormi. Mal-wasla tiegħu l-mexxej Laburista ġie milquh miċ-chairman ta' Pavi Alfred Lupi u mill-bqija ta' tmexxija ta' dan il-kumpless. Joseph Muscat iddawwar ma' sezzjonijiet differenti fejn iltaqgħu tkellem ukoll ma' xi ħaddiema impjegati fil-kumpless tax-xiri ta' Pavi. F'diskors li għamel il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li m'għandux ikun hawn negozji tal-ewwel u tat-tieni klassi. Żied li għalhekk matul din il-kampanja żar diversi tipi ta' negozji għaliex dawn huma kollha importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Il-mexxej Laburista tkellem dwar l-importanza li jkun hemm level playing field għal dawn it-tip ta' negozji. Il-messaġġ li jridu waslu llum huwa li the retail sector fl-oqsma kollha tiegħu aħna naraw bħala settur ta' growth. Min lest li jinvesti ikun xi jkun it-tip ta' investiment li qiegħed jagħmel qed joħloq il-jobs hawnhekk hawn 260 persuna li jaħdmu hawn. Min-naħa tagħna ħankunu qegħdin ninkoraġġixxu aktar investiment permezz ta' programmi, iżda wkoll permezz ta' attitudni li naqsu l-burokrazija u nħallu lill-investituri illi jkunu jistgħu jaħdmu. Mawa News, iċ-chairman ta' Pavi Alfred Lupi qal li jixtieq jara l-istess punt ta' tluq għal kumpaniji kollha li jinvestu f'pajjiżna. Tkun interessanti ħafna jekk jista' jsir jekk hemm xi possibilità li verament anke fuq il-livell ta' corporate, fuq il-livell ta' business, business f'Malta li qed jopera f'Malta kompetizzjoni magħna ikollu l-istess constraints u jkollu l-istess fejna fin spejjeż li għandna aħna iva minn daqshekk. B'kollox il-ħaddiema li jaħdmu f'dan il-kumpless li fetaħ 7 snin ilu ilaħqu l-260. Il-kumpless tax-xiri ta' Pavi jilqa' medja ta' 30,000 konsumatur fil-ġimgħa li jmorru jagħmlu x-xiri tagħhom minn hemm.